Ftehim iffirmat bejn l-Università ta' Malta u l-Kumpanija ta' Riċerka Maltija Canaflos Research Labs dwar l-użu tal-kannabis mediċinali għandu jservi biex l-Università ta' Malta tesponi lill-istudenti li qed isegwu diversi korsijiet għar-riċerka li qed issir bħalissa f'dan il-qasam. Għal-kap tad-Dipartiment tal-Farmaċija fiħdan il-Fakultà tal-Mediċina u l-Kirurġija, l-Professur Liliana Zuppardi, ir-riċerka m'għandix biss valur għal-qasam xjentifiku, imma permezz ta' dawn il-kollaborazzjonijiet fir-riċerka, l-Università ta' Malta tkun qed tikkontribwixxi hija wkoll għax-xjenza li qed tiżviluppa. Spjegat li d-Dipartiment li tmexxi joffri żewġ korsijiet. Wieħed huwa l-kors tal-farmaċija li jwassal persuna l-professjoni ta' spiżjar u l-kors liħor iwassal għal Pharmaceutical Technologist. Li huwa intis għal dawk il-nies li jixtiequ jkunu parti mill-dinja tal-farmaceutika, però il-punt li iktar jinteressom huwa dak iktar teknoloġiku, iżjed ta' proċess, iżjed ta' xjenza kif qed issir il-mediċina jew illum għandna wkoll il-medical devices. Żiedet li dawn iż-żewġ gruppi ta' gradwati huma n-nies li qegħdin imexxu din it-tip ta' industrija u għalhekk li d-Dipartiment iħoss li billi joħloq dawn il-kollaborazzjonijiet mal-industrija jistabbilixxi partnerships fil-qasam tax-xjenza biex jifhmu aħjar f'dan il-każ partikolari il-valur li minn pjanta jiżviluppaw prodott mediċinali li jista' jkun ta' benefiċċju għall-pazjent. Nifhmu l-analiżi li tista' ssir, il-formulation dik li nsejħula kif jiġi żviluppat mill-extract tal-pjanta kif din issir u tiġi trasmessa forma ta' mediċina, ta' prodott li tista' tintuża mill-pazjent u kif meta qed tintuża mill-pazjent din twassal għal valur li ħajkontribwixxi għal kondizzjoni medika. Komplittajt li b'dan il-mod l-Università tibni gradwati mhux biss li tinteressom ix-xjenza tal-farmaceutika imma jkunu huma stess li qed jikkontribwixxu għal dawn l-innovazzjonijiet fil-mediċina li qalet qiegħda kull ma jmur tiżviluppa b'mod maġġel. Temmettajt li biftejn bħal dan l-istudenti jkollhom iċ-ċans ikunu parti f'diversi proġetti fl-industrija f'dawn l-oqsma innovattivi u jibdew ikabbru l-għarfien dwar l-opportunitajiet varji ta' karrieri li qed jistennewhom jiggradwaw u li jistgħu jkomplu jibnu fuqhom.